Qegħdin nieħdu b'serjetà kbira s-sitwazzjoni tal-anzjani tagħna illi llum di xi ħaġa żgħira parentesi żgħira mmarret ngħidha biex aħna ma naħsbux illi m'aħniex nagħtu każ dak li qiegħed jiġri fis-soċjetà tagħna llum għaddejjin minn żmien fejn issejjaħ mad-dinja kollha the age of the aging, fejn l-ikbar porzjon tal-poplu tagħna bl-iktar ammont ta' żmien qiegħed jgħix iktar fit-tul. U aħna hekk irridu. Illi l-anzjani tagħna jibqgħu jgawdu ħajjithom b'saħħithom kemm jista' jkun għall-ikbar tul ta' żmien. U fejn qabel konna nitkellmu l-average age expectations kienet ta' 70 u ta' 75. Illum għall-ajbir jekk wasalna fi-stat illi għandek l-average age expectations ta' 83 u ta' 85. U qegħdin jgħidu li t-tfal li ħajjitwieldu llum ħajjgħixu sa 100. Jiġifieri d-dinja qiegħda tinbidel. U dak li qabel konna ngħidu l-hom anzjani, l-lum ukoll hemmhekk qed naqsmuhom fow old u young old, u l-bżonnijiet ta' old old huma differenti minn bżonnijiet ta' young old. U allura kif qegħdin naraw l-affarijiet qegħdin jinbiglu u aħna rridu nagħtu l-għodda neċessarja.